L-erba' filgħodu fl-isfond tal-bini tal-MEPA, il-mexxej Laburista Joseph Muscat habbar 15 il-proposta ġdida li gvern ġdid jimplementa għal riforma ta' vera fil-MEPA. L-ewwel proposta, gvern ġdid jissepara l-funzjonijiet tal-ambjent u l-ippjanar li bħalissa jaqgħu taħt awtorità waħda. It-tieni proposta, il-qasam tal-ambjent se jingħata priorità billi l-funzjoni tiegħu tkun inkorporata ma' dik li hija llum l-Awtorita Maltija r-Rizorsi u b'hekk titwaqqaf Awtorità għall-Ambjent u r-Rizorsi. Awtorità li se tħares, tipproteġi u ttejjeb l-ambjent u r-riżorsi u sservi wkoll bħala regolatur ambjentali, xi ħaġa li sal-lum ma hemmx. Fil-qasam tal-ippjanar titnaqqas il-burokrazija żejda jkun hemm aktar kontabilità, fl-istess waqt li tingħata responsabilità lil periti, lil planners u lill-inġiniera. Dan iwassal għat-tielet proposta fejn gvern ġdid iwaqqaf Awtorità għall-Ippjanar u l-Iżvilupp Sostenibbli. Ir-raba' proposta. Is-sistema bejn dawn iż-żewġ awtoritajiet se taħdem b'mod fejn l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi se tingħata vot fil-Bord tal-Awtorità għall-Ippjanar u l-Iżvilupp Sostenibbli. Hemm bżonn skrutinju effettiv fuq il-politika adottata minn dawn iż-żewġ awtoritajiet. Hawnhekk tidħol il-ħames proposta, dik li gvern ġdid iwaqqaf Kumitat Parlamentari għall-Ambjent u l-Ippjanar. Is-sitt proposta. Jiġu introdotti seduti f'għawdex li jitrattaw speċifikament każijiet relatati ma' ppjanar u żvilupp f'din il-gżira. Fi proġetti maġġuri li jħallu effetti fuq lokalità partikolari, il-Kunsill Lokali in kwistjoni se jingħata leħen. Fil-fatt, is-seba' proposta tgħid li l-Kunsill Lokali ta' lokalitajiet milquta ikollhom dritt ta' vot fuq il-bord li jiddeċiedi l-applikazzjoni tal-ippjanar. It-tmien proposta. Gvern ġdid jara li jkun hemm konsolidament u integrazzjoni tal-funzjonijiet kollha tal-infurzar li llum jitlu fuq xulxin. Id-disa' proposta. Gvern ġdid ikompli jimplementa u jiffaċilita l-iskema ta' regolarizzazzjoni għal dawk li għandhom kwistjonijiet ta' ppjanar minuri u ta' sanità. L-10 proposta. Gvern ġdid jirrevedi t-tariffi tal-MEPA biex isiru aktar realistiċi u sostenibbli. Il-11 proposta tgħid li gvern ġdid jieħu passi biex min diġà għandu permess validu maħruġ mill-MEPA ikollu moħħu mistrieħ li dan il-permess ikun imġedded. Permezz ta' 12 proposta, il-periti jingħataw ir-responsabilità biex joħorġu ċ-ċertifikati tal-compliance huma stess bħala l-periti tal-proġett. It-13 proposta hija ntiża biex titneħħa l-idea li l-MEPA hija qibsa maż-żgħir u dgħajfa mal-kbir. F'każijiet ta' żviluppi żgħar u minuri minflok applikazzjoni dawn jiġu trattati b'notifika bl-iskop li titneħħa l-burokrazija eżaġerata. Huwa importanti li għaqdiet ambjentali jibqgħu jagħmlu pressjoni fuq il-gvern, iżda dawn iridu jingħataw l-għodda biex jaħdmu. Hawnhekk jitlu żewġ proposti speċifiċi oħra. Gvern ġdid iwaqqaf fond finanzjarju apposta biex jagħmlu użu minnu l-għaqdiet ambjentali biex isostnu l-pożizzjonijiet tagħhom fost oħrajn f'dik li hija riċerka. Gvern ġdid jagħti l-opportunità lill-għaqdiet ambjentali jissuġġerixxu persuni biex jirrappreżentawhom fuq l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi u l-Awtorità għall-Ippjanar u l-Iżvilupp Sostenibbli.